Permezz ta' ċirkolari li qed tinqara fil-knejjes kollha madwar il-pajjiż f'dan tmiem il-ġimgħa, l-Arċisqof Charles Scicluna qal lill-ġenituri Kattoliċi li fl-għażliet illi jagħmlu fl-edukazzjoni ta' wliedhom għandhom id-dover li fl-iskola jażlu it-tagħlim tar-reliġjon. L-Arċisqof Scicluna jargumenta li l-ġenituri huma fir-responsabbiltà li minn meta l-ulied ikunu għadhom żgħar jgħinuhom biex jikbru fil-fidi bl-eżempju u bil-kelma u billi jaraw li jirċievu l-formazzjoni meħtieġa. L-Arċisqof fil-waqt li jenfasizza l-importanza tal-formazzjoni reliġjuża fil-ħajja tal-familja qal li l-komunità parrokjali u l-iskola ma jieħdux post il-ġenituri imma huma komplementari għalihom. L-Arċisqof qal li fl-isfond ta' dan kollu qed tkompli l-ħidma biex it-tagħlim tar-reliġjon jiġi aġġornat, iwieġeb għal ħtiġijiet tal-lum u jkun ta' għajnuna l-istudenti. Mistoqsija parlamentari mwieġba fl-aħħar ġimgħat uriet li fl-iskejjel primarji u sekondarji tal-Istat kien hemm iktar minn 2300 studenti li ma jattendux għal lezzjonijiet ta' reliġjon, b'uħud jażlu li jieħdu lezzjonijiet tal-etika, għalkemm oħrajn ma jieħdu ebda minn dawn. L-istudenti li ma jattendux lezzjonijiet ta' reliġjon ilaħqu wkoll il-mijiet fl-iskejjel privati u indipendenti u m'hemmx dubju li l-messaġġ tal-Arċisqof huwa b'reazzjoni għal dan it-tarif.